ħaġa per eżempju li dejqitni ħafna, ħafna, u kważi kważi kellha ftit taqsam mad-deċiżjoni li ħadt, u l-fatt per eżempju il-kritika sfrenata li kienet qed issir u għadha qed issir fuq ħafna nies li jikkontribwixxew jew ħadmu fiħda lill-Partit Nazzjonalista, fissa tissib ħafna kritika, per eżempju, wieħed minnhom li jiġi f'moħħi huwa kritika sfrenata fuq Simon Busuttil. Iva jiena nixtieq nappella biex inkunu daqsej sensibbli u nifqu u naħsbu daqsxejn. Kif wieħed jista' joħroġ din kritika sfrenata? Meta, per eżempju, inti għandek persuna li da wara kollox telaq missiġġu li kellu fl-Parlament Ewropew, da seta faċilment għatem jaħdem imma to a certain extent gallarija il-pozizjoni li kienet bis-sitwazzjoni li kienet jiġtiġri għaw Malta, seta da baqa hemm, kieku reġa' baqa hemm u ma ġiex Malta u reġa' ħareġ kien jerġa' jitla, probably, all right? U da minn flok ġiegħu biex jgħin f'dan l-isforz. Mela da l-attakk għalfejn.